Is-settur bankarju kien fost l-aktar setturi li qelbu l-operat tagħhom għal wieħed diġitali minħabba l-pandemija. Iżda din il-bidla kellha bżonn ukoll għarfien neċessarju sabiex kulħadd ikun jaf jagħmel l-aħjar użu minn dawn is-servizzi. Għalhekk l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA nidiet kampanja ta' edukazzjoni għall pubbliku dwar dawn is-servizzi u mezzi ġodda ta' kif jistgħu jużawhom. Il-kampanja hija mmirata wkoll biex tipproteġi dawk kollha li jagħmlu użu minnhom, kif spjegat l-uffiċjal fih dan l-awtorità Lara Falzon. L-għan ta' dil kampanja hija li nolqtu l-pubbliku ġenerali. Ovvjament kulħadd jista' jagħmel użu minn daw il-servizzi bankarji u l-għan huwa li nurhom kemm il-benefiċċji kif ukoll lejn xi wieħed għandu jħares meta jagħmel użu minn daw il-digital banking services. Falzon qalet ukoll li anke jekk is-servizzi diġitali ma nħolqux is-sena li għaddiet, kienet il-pandemija li għaġġet il-proċess biex dawn jitlu fil-ħajja ta' kuljum tal-klijenti tal-banek. Qalet li meta wieħed jara l-vantaġġi li joffru servizzi diġitali, dawn jidhru ħafna aktar konvenjenti fis-sitwazzjoni partikolari li qed ngħixu fiha, u għalhekk l-appell tal-MFSA huwa dan. Ovvjament jagħmlu użu minn daw is-servizzi offruti b'mod diġitali għax fihom ħafna benefiċċji li iktar wieħed huwa l-kumdità u li għandek aċċess għad-dejta tiegħek b'mod immedjat, imma li dejjem joqogħdu attenti meta jagħmlu użu minnhom.